Il-ħadd filgħodu kif inhi tradizzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fetaħ il-bibien tal-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali biex flimkien jagħtu l-isbaħ xewqat lil xulxin għall-festa tal-miliet. Numru mill-isbaħ ta' familji anzjani, żgħażagħ, tfal u anke ħaddiema attendew għal din l-attività biex jiltaqgħu kemm mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kif ukoll ma' Sara fejn huma awgurawlhom miliet mill-isbaħ u ringrazzjawh tal-ħidma kontinwa tiegħu bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ringrazzja lil kull persuna li attendiet fejn uħut minn dawn il-persuni anke taw xi rigali lil Alex Borg u l-Sara. Dan fil-waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li se jkompli jaħdem u jisma' lil kull persuna biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jikseb riżultati pożittivi. Fost dawk li attendew kien hemm il-membri tal-amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista, fosthom il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Calaxone, il-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u s-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv Stefan Caruana. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tal-awguri sinċira tiegħu lil Alex Borg u Sara għal dan il-miliet u ringrazzja lil kap tal-Partit Nazzjonalista tal-enerġija u l-entużjażmu tiegħu li der evidenti fost il-folla kbira ta' nies li nġabret fid-Dar Ċentrali biex tagħti l-awgurju tagħha fejn tenna li l-poplu qed iħossu parteċipi fih dan il-Partit Nazzjonalista. Attendew ukoll numru ta' rappreżentanti ta' ferat differenti fih dan il-Partit Nazzjonalista fosthom l-APAN, il-Kulleġġ Kunsilliera Lokali tal-Partit Nazzjonalista, l-MNPN, l-ELCOM, it-Tim Partit Nazzjonalista Armaru Volontira kif ukoll l-MZPN. Dan flimkien ma' diversi kumitati differenti, deputati, kandidati u kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista.